Bejn April u Ġunju ta' din is-sena, jiġifieri fit-tieni 3 xhur tas-sena, il-vetturi elettriċi żdiedu b'aktar minn 40% meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Mill-istatistika ħareġ li bejn April u Ġunju kien hemm żieda ta' aktar minn 7,100 vettura elettrika fit-toroq Maltin. L-akbar żieda ta' vetturi elettriċi kienet fl-e-kick scooters, fil-karozzi tal-passiġġieri u fil-muturi fost oħrajn. F'din il-kwart tas-sena kien hemm ukoll żieda ta' 8 karozzi tal-linja elettriċi. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li sat-tieni 3 xhur ta' din is-sena kien hemm żieda ta' aktar minn 12% tal-karozzi f'pajjiżna li kienu tat-tip plug-in hybrid petrol, meta mqabbel ma' 3 xhur ta' qabel, dan filwaqt li ż-żieda ta' plug-in hybrid diesel kienet ta' 7%. Miċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li f'pajjiżna b'kollox hawn inqas minn 420,000 vettura, minnhom aktar minn 75% tal-vetturi huma karozzi tal-passiġġieri.